aħna niftakar armawna għalli issa tridu tkantawwa live din. U xinġejna biex inkantawwa. Jiena persti kont inkantalit, kont kelli l-mikrofon hawn. Il-bejżu kien it-tieni leħen kien jgħataw, u r-ritim dik kienu nku diska li ma kantajniex li erba. Għax is-solti anka drummer kantaw, ma drummer ma kellux li. Imma mbagħad kien hemm ir-ritim. Kellu it-tlieta kellhom widna tal-aġeb ta' li tijhom it-tistattijhom leħen diffiċli jagħmlulek eżatt kienu. U jiena u l-bejżu, il-klim laqqas konna nafu laqqas għamilna karta, għax konna, u x'imbdiet tiġi dil-art xelwa kollha xemx, bdejna nitfixklu d-nieddu xewk u ma stajniex nagħmluha. U dan f'daqqa waħda tal-għalu. Il-producer, ġil manager, għalli Freddy, għalli mhux Malta, għalli kull minuta, għalli tara kemm hawn nisaw, ġew grupp kbir ta' kru kbir. Għalli mhux Malta, għalli għalli issa, għallhom break, kulu xi ħaġa u tant għamlu għalina li għamil nija mill-ewwel. Nkazzaw magħkom. Ir-rekordjajnija. Mbagħad bida l-filming. U dik tibda sempliċi dik, Viva Malta, tibda n-noti, kolpi, A minor, G, F, E. Clean u li l-drumgram jagħmel tat tfal tibda dik hekk. Immaġina qabdu l-drummer. Għamluh ġa tara ċekk. Dwal miegħu u ġaboh kull ma tara, is-silhouette biss, is-silhouette tara tiegħu. U dan bida dil-biċċa. Rolling jagħmlu u jibda jaqta rolling x'imma nafx. U aħna bdejna nitku bih, u dan kien jarġa. U dak sarar għan xraba. U tal-għalu xin għara nitku. Xin jarġa jgħidu tejk oħra, aħna nitku dak joffendina, u joffendina, dak ma jifmux. Nejdlek xi 30 darba ta' dil-bicċa ta' taf kem, għambat għal-issanti, u li l-istess għamil l-ewel bicċa, nafx kemm il-darba għamilnija. U dik kella strof oħra. Imma l-program tant kien high-rated li xi minuti u nofs biss kellu. Tant kemm kien high-rated, għatanna strofa dik. Insomma, u għamilnija. U qabilna, għax dak kien ikun hemm guest kull ġimgħa. Il-guest ta' qabilna kienu Sonny and Cher. Flaqwa tagħhom. Għax Amerikani biss ta' aħna biss ma konniex Amerikani. Ġieli spjegawkom għalfejn xtaqkom tkantaw bil. Għax hu ġirana. U rina aħna konna tlajna kien spiċċa s-sajf konna somor. Fejn konna kunu aħna kollha bjondi kultant tara xi ras lemmulaw sewda. U sama dawk leħna impressjona ruħu. Leħna impressjona. Għax kontu distinti ħafna minn dak. Konna differenti. Normali għalihom. U n-nies istra mill-ewwel ħabbewna jisom. Mela, tlaqna?